Waqt l-estimi finanzjarji għall-Ministeru għall-Ambjent, tibdil fil-klima u l-ippjanar tħabbar li l-Gvern se jinvesti €9 biljun fl-aqwa struttura tal-immaniġġjar tal-iskart fuq livell internazzjonali biex l-iskart isir riżorsa. Dan huwa l-akbar investiment f'dan is-settur fl-istorja ta' pajjiżna. Il-Ministru għall-Ambjent Aron Farrugia semma wkoll kif dawn l-aħħar 10 xhur kien affaċċjat bi sfidi, iżda dejjem ħadd deċiżjonijiet. Kienu 10 xhur Madam Speaker ta' deċiżjoni diffiċli. Il-kriżi tal-barrieri fl-ewwel ġimgħat ta' ħidma tiegħi illi bil-fors kellna naraw kif insolvuha, solvenija 50 jiem, policies ġodda illi qed jirregolaw setturi ngħid kontroversjali. Il-Ministru semma wkoll l-iskema Ir-Restawra Darek li permezz tagħha din is-sena tħallsu ma' €3.8 miljun f'rifużjonijiet lill-applikanti. Hawn tħabbar ukoll li se jiġu allokati €3 miljun oħra għal dawk li ma laħqux applikaw. Mill-2021 sidien ta' djar u ħwienet jistgħu jibbenefikaw minn fond ta' €2 miljun biex iwettqu tisbieħ fil-faċċati tal-bini tagħhom li jkunu jinkludi green walls. Min-naħa tagħha deputat Laburista Mirjam Dalli tkellmet dwar żewġ setturi importanti li fi żmien li ġej se jkomplu jiġu indirizzati sabiex l-ambjent Malti jkompli jittejjeb. Irrid nifoka fuq dawn iż-żewġ setturi għaliex dawn huma żewġ setturi li fl-aħħar xhur sar ħafna xogħol dwarhom dwar kif l-aħjar nistgħu nindirizzaw bilanċ il-ħtiġijiet ambjentali, il-ħtiġijiet li ma jintafgħux spejjeż żejda fuq iċ-ċittadini u il-ħtieġa li jingħata biżżejjed żmien lill-industrija biex tkun tista' tadatta ruħha. Hija qalet li dan il-budget kompla jindirizza ċertu sfidi b'numru ta' miżuri fosthom għal trasport aktar nadif. Dan apparti li l-budget irrefera wkoll għal Green Bonds u kif il-Borża ta' Malta se tkun qed toffri pakketti finanzjari għal proġetti ambjentali. Hija temet tgħid li għadna fi żmien tajjeb biex nindirizzaw il-problemi ambjentali u nsaħħu l-ħiliet tal-ħaddiema biex inkunu preparati għall-futur.